is-sitt kanzunetta li ser tiġi kantata minn kantanta li wkoll m'għandha bżonn tal-ebda introduzzjoni. Flimkien magħha ser ikollha wkoll akkumpanjament minn żewġ kantanti żgħażagħ oħra, sinjuri nilqgħu magħna lil Leontin akkumpanjata minn Jessica Magro u Antonella Rapa, ċabċipa kbira sinjuri. Ija, kontu erbaħtu Leontina, xaħna nkomplu l-konverzazzjoni tal-li konna din backstage, u anka waqt il-provi. 19 senilu, 1997. Ekku. Il-kanzunetta jisima Viva ir-razzjonalità. Sewa. Għadda daħs minn kollu, 17 sena. Ekku. Taħseb li 19 sena, 19. Taħseb li għadda tagħmel sens ek. Suġġett, kif ngħidu aħna l-Maltin, jaħraq daqsxejn sewa. Ara, meta qalu li biex nerġa' nkanta dil-kanzunetta u bdejt nerġa' nismaħħa, għax ovvjament wara 19 sena. Tinsa x'inaqqa sewa. Xi xejn mill-lirika mhux hekk. U bdejt ngħid din il-kanzunetta seta' tinkitbet propju ġimilu, xarilu. Għax għadha twali, ma nafx x'ngħid fortunatament jew sfortunatament għax it-temi li hemm trattati f'din il-kanzunetta. Mux pajizna biss. Maħot, nara. Mux pajizna biss fl-Europa u l-Lenta. Hija kanzunetta għal-kem Maltija ma tista' internazzjonali. Eżatt. U dak huwa s-sabiħ tal-anja tal-poplu, sinjuri, l-anja tal-poplu mhux sempliċement tiġi tisma' kanzunetta, imma jkollha kanzunetta beħsieb. Jiena meta kont żgħir forsi għall-bidu li tibda tħobb il-mużika, tibda toġbok il-mużika li tkun tal-widna u tibda tismaħħa u tkanta magħha u forsi ma tibdix tifhem x'inti tajt. Meta tibda tikber daqsxejn. Tindunek u x'tkanta klim tajjeb. Eżatt, tibda tirrealizza diska jew kanzunetta li tagħmel sens jew le. Ekku. Kliem u mużika ta' Marika Aksisa. Il-kanzunetta jisimha Viva r-razzjonalità. Sinjuri, applaws mill-ġdid lil Leontin għalikom. Għadkun taħseb kemm aħna razzjonali, għax inħabbu skos prinċipi liberali. Naġlu bizmin idejat il-poplu Malti u drawiet li kienu jibqa' popolari. Isna ntaqbel fuq it-toro u l-highways, ir-reserved u l-istop sajżat ma swew. Bis-sewqat li kitlikki fuq il-fast lane u ċitazzjoni tid-dar qatt ma ġew. Mhux problema jekk inqabżu l-arloġġ ta' daw biex xogħol nagħmel fotokopji xi fax. U nikklejmjaw naqra żejjed mill-insurance, tajt ninqabdu jekk inbabsu fl-income tax. Viva l-valuri jonja, demokrazija, soċjetà, materjalizmu u konsumizmu fuq sisin il-libertà. Nisran itwajjeb ma' l-Knisja biex jixtar il-verità u sema l-leħen jitwi viva r-razzjonalità. Kemm aħna razzjonali tal-prinċipji liberali, sirna esperti nazzjonali, kemm se siru popolari. Għatrom tibni dwejra xlejna f'nofs il-ġnejra u mal-bidwi namlu ftit tal-ikkurdar. Jew jekk tiftaħ bibġo proprjetà skedata, tajt jinduna l-uffiċjal tal-ippjanar. U biex nama tibqa' l-isbaħ fost il-ktiri, inħottu l-ġebel mill-irtizet u l-eliri. Xi statwetta ħawtu ħerza jew xi xoroq, is-sejjieħ il-gagazza u xi xtiri. U jekk ix-xieħa nafli issa waslet fl-aħħar, immur inżija l-aqrabija ta' kuljum. Biex nara x'solt jien nista' nisloħ minna u tħallini l-post xingawdi bla mandum. Viva l-valuri jonja, demokrazija f'soċjetà, materjalizmu u konsumizmu fuq sisin il-libertà. Nista' nitwajjeb mar il-Knisja biex jixtar il-verità u sema l-leħen jitwi viva r-razzjonalità. Kemm aħna razzjonali tal-prinċipji liberali, sirna esperti nazzjonali, kemm se siru popolari. Mhux l-ewwel darba not inqata' l-eżami biex nifranka xi domandi ferm banali. Inqatta l-paġna bil-kodba l-librerija, mek biss jien nibqa' dejjem l-intellettwali. Viva l-liri ħanda brom naqra żejjed, se nifhom ċinitu fuq kollox kuntentizza. Naslu li xkejken jew xi turista ġwejjed, bil-flus taħlef li tinħeles mill-ġustizzja. U l-kunsil ħabriki mex il-petizzjoni għax inġabru l-firem kollha tal-ġirien. Telefonati u itranoni miex xi ħadd jeddet jara x'jagħmlu waħħalulhom għal ġejjin. Viva l-valuri jonja, demokrazija.
verità, materializmu u konsumizmu, fuq sin il-libertà. Nista' nitwajjeb mar il-knisja biex jixtar il-verità, u sema l-leħen jitwi viva razzjonalità. Grazzi. Proset Leontin.